Iż-żewġ ferat taż-żgħażagħ u dik tal-anzjani fih dan il-Partit Nazzjonalista iltaqgħu flimkien sabiex jiddiskutu kwestjonijiet differenti li qed iħallu impatt fuq is-sezzjonijiet differenti tal-popolazzjoni li jirrappreżentaw dawn l-istess għaqdiet. Membri rappreżentattivi tal-MZPN, Team Start u APAN tkellmu dwar modi differenti kif iż-żgħażagħ u dawk aktar anzjani jistgħu jaħdmu flimkien. Din il-laqgħa li saret fuq idea tal-President tal-APAN John Mizzi laqgħet flimkien persuni li ilhom involuti snin twal fil-Partit Nazzjonalista u li jiffurmaw parti mill-APAN, il-Fera tal-Anzjani, ma' dawk aktar żgħażagħ fl-MZPN u Team Start. Wara diskussjoni li fiha dawk preżenti qasmu l-ideat tagħhom, l-għaqdiet taż-żgħażagħ qalu li l-membri tal-APAN iġibu magħhom esperjenza twila ta' ħidma fil-partit li fuqha jistgħu jagħtu pariri sewja. Filwaqt li l-membri aktar anzjani fih dan il-partit faħru l-ideat friski li għandhom il-membri żgħażagħ u ma deskrivew lill-MZPN u Team Start bħala l-forza li tixpruna l-qoddim Partit Nazzjonalista irriġenerat u qalu li dawn għandhom ħafna x'joffru kemm illum imma wkoll fis-snin li ġejjin. Fisem l-MZPN attendew il-President Joseph Grech flimkien ma' Gabriel Mikallef, Jake Sherry, Ertin Safret u Fredrika Kwelina. Team Start kienu rappreżentati minn Yves Borg Bonello, il-President tal-Fera, kif ukoll Charlene Camilleri, Alexander Jacobson, Jordan Gallia Paċ u Martina Mikallef. Jakkumpanjaw lil John Mizzi fisem l-APAN kien hemm Remig Bartolo, Joe Zara, Paolo Caruana, Marianna Giacchino, Etwal Farrugia u Joe Fenek. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino.